Matul id-dibattitu ta' nhar it-tlieta li għadda bejn il-Mexxejja politiċi spikkat il-pożizzjoni differenti li ħal-Mexxej Laburista Joseph Muscat u l-Prim Ministru Lawrence Gonzi dwar l-aċċessibilità għall-persuni b'diżabilità f'pajjiżna. Ħanagħmel statement nixtieq iva jew le, Dr. Muscat. Malta huwa pajjiż inaċċessibbli għal maġġoranza ta' nies b'diżabilità. Veru. Le, mhux veru. One News staqsa l-istess mistoqsija lill-4 persuni b'diżabilità membri tal-ghaqda Breaking Limits. Malta huwa pajjiż inaċċessibbli għal maġġoranza ta' nies b'diżabilità. Iva jew le? Iva. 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 Oliver Cicluna jgħid li s-suġġett tal-aċċessibilità huwa delikat ħafna u vast għaliex in-nuqqas ta' aċċessibilità jieħu diversi forom. Huwa spjega l-għala Malta huwa pajjiż inaċċessibbli għal maġġoranza ta' nies b'diżabilità. Inaċċessibilità fiżikali u għal mobilità, ġifieri persuni f'wheelchair, dwar toro u bankini huma inaċċessibbli. Inaċċessibilità wkoll li hija konfermata minn persuni li qegħdin fil-kumitat tagħna ta' Breaking Limits għall-edukazzjoni wkoll. Inaċċessibilità l-isport fejn jidħol il-persuni b'diżabilità u t-tfal. U hemm inaċċessibilità wkoll għal persuni li għandhom visual impairment u anki għal persuni pereżempju li huma deaf biex isegwu xi programmi fuq it-television dik hija tip ta' inaċċessibilità wkoll. Clifford Portelli jispjega la Malta mhijiex aċċessibbli għal maġġoranza ta' persuni b'diżabilità. Mhux il-każ li tgħid li Malta hija aċċessibbli għax nuqqas ta' aċċessibilità jeżisti f'ħafna diversi oqsma. Mhux se nsemmi l-bankini u nuqqas ta' aċċessibilità li hemm fit-trasport pubbliku u f'postijiet bħal access public libraries u aċċessibilità l-edukazzjoni fiskejjel. Però aċċessibilità hija ħafna anke għal min għandu nuqqas ta' dawl. Noel Aquilina, membru ieħor f'Breaking Limits, jispjega l-isfidi ta' aċċessibilità li jiffaċċja meta sena u nofsilu tilef riġlejh tax-xellug u kellu għal xi żmien jagħmel użu mill-wheelchair. Imma kont insib diffikultà kemm f'dawk li huma rampi pereżempju, il għaliex pereżempju tinżel minn bankina ssib rampa kif taqsam it-triq man naħa l-oħra ir-rampa ma teżistix, kont insib ukoll ħafna tfixkil ħanajtek meta kont immur f'ċertu restorant u barijiet f'Malta fejn l-aċċess għat-tojlet huwa żgħir minimu ħafna. Noel Aquilina jisħaq li għalkemm f'Malta sar progress fadal ħafna xi jsir biex pajjiżna jkun ikkonsidrat bħala pajjiż aċċessibbli għal kulħadd. Pożizzjoni li taqbel magħha wkoll Rhoda Garland, membru ieħor ta' din l-ghaqda li ġejja mir-Renju Unit. I come from the UK and I think that when you compare accessibility in Malta compared to what it's like in the UK, what you tend to find is that in the UK, despite the fact that it's an enormous country, they've made an awful lot of improvements as a result of disabled people getting angry and demanding that they had better accessibility. It seems a shame to me that in Malta, which is such a tiny country, that they can't make more of an effort to make sure that disabled people are fully inclusive in society.